Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti. Kristu medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt tal-fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Għax Kristu ma daħalx santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss ġbija ta' santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-Qasis il-Kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba l dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif inhu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss, u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu. Wara li joffra lilu nnifsu darba biss
biex jitabba bit-tnubiet tal-kotra għad jerġa' jidher darb'oħra. Mhux biex ineħħi d-tnubiet imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennew bil-ħerqa. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lil-Alla. Salm responsorjali. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb flimkien. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u dirajh imqaddes tiegħu flimkien. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ara fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Lill-art kollha minn tarf għall-ieħor, rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu, flimkien. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daqq tat-trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan, flimkien. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Vanġelu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-kittieba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan Ġesu għandu fih lil Belzebul ukoll dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. U sejħilhom leħ u beda jkellimhom bil-parabboli kif jista' x-xitan ikeċċi x-xitan. Jekk saltna tinqasam fiha nfisha, dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa. U jekk familja tinqasam fiha nfisha, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan qam kontra tiegħu innifsu nfiret, ma kienx jista' jżomm sħiħ, imma jkun wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jattaħflu ġidu, jekk qabel ma jkunx rabat lil dak il-qawwi. Imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom kollox jinħafrilhom il-uliet il-bniedem, id-dnubiet u d-dak kollu li jidgħu. Imma min jieqa' fil-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra, jibqa' ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spirtu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan Ġesu għandu fih lil Belzebul. Din hija l-akkuża li għamlu il-kittieba lil Ġesu li għandu fih xitan mhux biss imma li qed ikeċċi x-xjaten bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten. Hija akkuża serja ħafna. Iktar u iktar meta nafu minu Ġesu. Li tgħid li hu qiegħed ikeċċi x-xitan bis-saħħa tax-xitan, qed tgħid proprju l-għar li tista' tgħid fuq Ġesu. Hawnhekk dawn il-kittieba għamlu din l-akkuża u r-risposta ta' Ġesu kienet billi jispjegalhom kemm hija assurda din li qed jgħidu. Il għaliex jgħidilhom jekk saltna tinqasam fiha nfisha,
dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa. Mela kif jista' ix-xitan ikeċċi ix-xitan? M'hemmx din id-diviżjoni din is-saltna. Ix-xitan veru joħloq diviżjoni ma mhux miegħu nnifsu, joħloq diviżjoni ħafna drabi fil-qalb ta' dawk li jridu jimxu wara Ġesu. U minn din għandna noqogħdu attenti aħna id-diviżjoni li joħloq kultant fina. Kultant anke fl-istess komunitajiet insara. Fej kollox ikun miexi tajjeb jew bewet u ieħor, l-affarijiet ikunu mixjin tajbin u mbagħad f'daqqa waħda qisu idaħħal dembu x-xitan u joħloq diviżjoni bejn persuna u oħra, bejn grupp u ieħor. Dak huwa x-xogħol tax-xitan. Ma mhux miegħu nnifsu, imma joħloq id-diviżjoni fi ħdan l-istess komunità nisranija. U minn din aħna nqogħdu attenti. Hawnhekk Ġesu jispjega ma jagħmel sens li jgħidu hu qed ikeċċi x-xitan bis-saħħa tax-xitan. Imma li jurik dan kollu huwa kif dawn il-kittieba ma kinux kapaċi jarfu s-sinjali tal-preżenza ta' Alla. Għax jekk inti tara il-mirakli li huma kienu qed jaraw li jagħmel Ġesu. U jekk tara inti il-Ġesu li jkeċċi fil-fatt ix-xitan minn persuni. U tara din il-preżenza qawwija ta' Alla li jaħdem f'tant bnedmin hemmhekk, kif ma tirrealizzax li hemm xi ħaġa speċjali? Kif trid twarrab dan som irridu jattu għajnejhom biex ma jarawx u widnejhom biex ma jisimgħux biex ma jmorrux jemmnu f'Ġesu. Ir-raġuni għal dan u propju minħabba li kellhom f'qalbhom dan il-preġudizzju u dil-lejra kontra Ġesu. Għax rawh jagħmel tant affarijiet tajbin kienu jgħiru għalih. Imma wkoll għaliex huma kienu preġudikati u dan il-preġudizzju hekk jagħmilek bħala amat quddiem għajnejk. Ma tistax tara ċar. Hekk kellhom dawn u għalhekk dak it-tajjeb kollu li kien jagħmel Ġesu għalihom kien mitluf. Imma mbagħad Ġesu jgħid ħaġa oħra din is-silta li hija tant importanti meta jgħid min jieqa fil-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra. Xi jfisser dan il-kliem? Illa għaliex Ġesu jispjega kif id-dnubiet li aħna nagħmlu jekk aħna vera jiddispjaċina tagħhom nitolbu maħfra, Alla dejjem jaħfrilna. Alla huwa kollu ħniena magħna. Xi ħaġa li Papa Franġisku jenfasizza ħafna li Alla dejjem jaħfrilna aħna kultant li ma naħfrux lil nfusna jew li nibqgħu hemmhekk imwaħħlin u ma nitolbux maħfra lil Alla. Imma meta jgħid min jaf l-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra qed jgħid Ġesu illi jekk inti tjaf l-Ispirtu Santu ġifieri inti imblukkajt din l-imħabba, il-maħfra, il-ħniena li tiġi minn Alla. Għalhekk ma jista' jkollok qatt il-maħfra għax inti imblukkajta. Din tfisser tieqaf lill-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Qaddis ma tħallihx jidħol fik, timblukkaħ. Għalhekk ma jista' jkollok qatt maħfra. Jew nitolbu llum il-mulej biex aħna narfuh tassew bħala Ġesu li salvana lilna li jagħtina din il-ħajja ġdida
li jimlina bl-imħabba tiegħu u nitolbuh biex qalbna ma tkun qatt qalb iebsa jew li timblukkaħ imma qalb miftuħ għalih biex lilna jagħtina wkoll l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra l-ħajjitna. Nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej id-dawl u l-għajnuna tiegħek biex dejjem narfu il-preżenza tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, inti mulej nitolbuk biex tilqaħħom u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem mulej l-offerti tagħna u għamel ikunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex inti bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem, hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħejjaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet.
Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Lik laħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ inqaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għadilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikonna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos.
Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk li qataw qalbhom il-ħajja biex isibu l-appoġġ l-għajnuna li għandhom bżonn. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u qafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak itwilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-munejmija kif birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-feħ meta Sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfirna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-feħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju.
Missiena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma mill-ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimjem u li jmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avvokata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-truframent lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġina Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-inferni x-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġosep slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Ġosep ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġosep, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addioda Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Ġosep Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Thank you.